Sant'Elena, Imperatriċi Awgusta, 1917-2019. Dan hu t-titlu ta' oratorju li nkiteb biex ifakkar il-100 sena tal-għaqda mużikali Sant'Elena. Mill-penna ta' Anthony Saliba u b'noti mużikali ta' Sur Mast Raymond Zammit, l-oratorju mhux biss se jirrakkonta l-istorja tas-soċjetà. Fil-fatt dan l-oratorju jinkludi wkoll episodji mill-istorja ta' Sant'Elena qaddisa li l-festa tagħha tkun iċċelebrata f'Birkirkara nhar il-Ħadd li ġej. Meta żorna l-provi kien spjegat li se jkunu 65 mużiċist li mbagħad jagħtu l-ħajja lil dan il-proġett. L-oratorju fih 4 taqsimiet. Dana jissimbolizza anzi juri il-vjaġġ li għamlet Sant'Elena minn Ruma sa Ġerusalemm u mbagħad lura biex isib il-Salib Imqaddes. U meta tasal mbagħad lura Ruma wara s-sejba tas-Salib Imqaddes, Sant'Elena hemm dawk ix-xeni ferm sbieħ li jiġu lejn l-aħħar parti tal-oratorju fejn Sant'Elena tmut bħal kull bniedem ieħor u mbagħad hemm l-aqwa parti tal-oratorju, l-glorifikazzjoni tagħha. Il-karattri tal-epoka ta' Sant'Elena se jkunu interpretati minn bosta atturi, fosthom sopran ta' 12 sena li fil-parti ta' Anġlu se jkun qed jinterpreta waħda mill-iktar episodji interessanti. Il-kompożitur Raymond Zammit kellem dwar kif dam madwar sena jaħdem fuq dan il-proġett, fejn ma kienx faċli jorbot flimkien żewġ rajiet li għalkemm marbuta huma tant differenti. Challenge kbir biex tagħmel daw iż-żewġ affarijiet daqqa huma żewġ kontrasti huma viċin xulxin mhux bħal xulxin, għax meta semmi oratorju huwa l-tekst li qed tikteb jew mill-Bibja jew inkella qed titkellem fuq qaddis jew qaddisa. U kantata hija xi ħaġa li qed titkellem fuq persuna jew waħda jew xi ġrajja li ġrat matul is-snin. L-oratorju se jkun tittella nhar it-tlieta 13 ta' Wissu fil-Bażilika ta' Sant'Elena fis-7 ta' filgħaxija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.